Wara li l-Prim Ministru Joseph Muscat kixef il-kalkoli dilettanteski u żbaljati tal-kap tal-Oppożizzjoni f'konferenza tal-aħbarijiet, l-istess kap tal-Oppożizzjoni għamel attentati disprat biex jipprova jiġbor il-gaff tiegħu. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu għar-rapport tal-Awditur Ġenerali, Adrian Delija qal li l-Prim Ministru Joseph Muscat qed jiswa lin-nies 200 miljun aktar fis-sena mill-Interconnector. Bit-tweġiba għal sensiela ta' mistoqsijiet lill-ġurnalisti, il-Prim Ministru spjega kif dan mhux il-każ u għamel analiżi fid-dettall tal-kalkoli li ma ttieħdux fir-rapport tal-Awditur Ġenerali. Żied ukoll li anke jekk wieħed ikollu jieħu l-Delija bis-serjetà, dan ħasbal ta' aktar minn 100 miljun f'kalkolu sempliċi, xi ħaġa li fil-konferenza tal-aħbarijiet Delija provajda wara bħala xi ammissjoni tal-Prim Ministru li n-nies qed jinsterqu 100 miljun fis-sena. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet, Delija qal li minn skont l-Awdituri Ġenerali għamel ħażin għandu jwieġeb. Dikjarazzjoni mill-aktar surreali meta wieħed iqis li bil-qiegħda ħdieħ kellu d-deputat nazzjonalista Jason Azzoppardi li għandu bosta kundanni fuq rasu mill-istess Awditur Ġenerali. Matul l-istess konferenza tal-aħbarijiet, Delija li għandu bosta akkużi serji fuq rasu fosthom li daħħal mal-1,000,000 euro minn ċirku tal-prostituzzjoni stqar li m'għandux għax jirriżenja. Jien m'għandix nirriżenja fejn m'għamilt ebda aġir skorrett, ebda illegalità. B'reazzjoni l-Partit Laburista sostna li Delija ma jistax ikun kredibbli meta jgħid li min jagħmel ħażin skont l-Awditur Ġenerali jrid iwieġeb, għax miegħu reġa' bniedem li skont l-Awditur Ġenerali kellu jirriżenja.